Il-Kabinett approva ħlas ta' 25 euro lil familji li kawża tal-inċident tal-ġimgħa li għaddiet sofrew tuħ ta' dawl ta' iktar minn 12 siegħa konsekuttivi. Ħabbar dan il-Ministru Konrad Mizzi fi żjara fiċ-ċentru ta' distribuzzjoni fil-Marsa. Dak li ġara l-ġimgħa l-oħra bejn it-3 u l-4 mhuwiex aċċettabbli fil-ġurnata tal-lum, ġifieri nkunu ċari. Fil-ġurnata tal-lum wieħed jippretendi li jkollok disrupted biex ngħidlek power supply, ġifieri there's no going about it, l-oġġettiv tagħna għandu jkun li dawn l-affarijiet nevitawhom. L-ammont ta' familji u residenzi li se jieħdu dan il-kumpens ilaħħaq madwar 8,000 u l-25 euro huma konsum medju ta' 10 tiem tal-familji. Il-Ministru Mizzi qal li dan il-ħlas huwa ex grazzja, jiġifieri mhuwiex mistenni mill-liġi. U r-raġuni għaliex se nagħmlu għax inħossu li dan fir-realtà mhux aċċettabbli fil-ġurnata tal-lum u rridu nibagħtu sinjal li aħna differenti wkoll minn dak li kienet isir qabel. Il-Ministru Mizzi nnota li mis-sena 2000 kellna 10 major blackouts fosthom tal-2010 li tista' titqabbel ma' dik tal-ġimgħa li għaddiet. Barra l-familji u r-residenzi, il-Gvern tkellem ukoll ma' rappreżentanti tal-Industrija, Chamber of Commerce, MHRA, GRTU u MEA. Dawn għamlu numru ta' proposti fosthom dwar kif l-Enemalta tista' tkun iktar aċċessibbli man-negozji. Proposti li qed ikunu kkunsidrati u li fil-ġimgħat li ġejjin se jitħabbru. Għana ħari tagħhom huwa li ma jkunx hawn tuħ ta' dawl u dawn l-inċidenti kemm jista' jkun jinqataw. Aħna spjegajnilhom li ma nistgħux naqtaw dawn l-inċidenti minnhom għal għada għax l-investiment irid isir, però konfidenti li bil-programm ta' investiment li qed isir dan se jseħħ. Tenna jgħid li l-Enemalta għandha bżonn ta' investiment qawwi kemm fil-ġenerazzjoni kif ukoll fid-distribuzzjoni tal-elettriku u dan qed isir b'investiment mal-Electrogas u Shanghai Electric. Fid-Distribution Center tal-Marsa li fih seħħet l-esplużjoni l-ġimgħa li għaddiet qed jitpoġġa apparat ġdid temporanju sabiex is-sitwazzjoni terġa' lura normal u riskju ta' tuħ fid-dawl jonqos. Xogħol li mistenni jkun lest sa tmiem din il-ġimgħa u mhux sal-aħħar tax-xahar kif kien imbassar. Hawn il-Ministru Mizzi rringrazzja lil ħaddiema tal-Enemalta għall ħidma sfiqa tagħhom.